Salmulkom un il-qawkom għal-programmi hoċi rajtna l-axħar lillum sejlaqana man notar Paul George Pisani. Paul jeżerċita l-professjoni ta' notar pubbliku, iżda huwa wkoll għarrej assidwu u kittib. Huwa pubblika diversi xogħlijiet, fosthom edizzjonijiet ta' manuskritti mhux ippubblikati ta' Mistiru George Pisani, kif ukoll xogħlijiet dwar l-istorja, il-folklor u l-letteratura. L-aħħar ktieb tiegħu The Battle of Lepanto, an unpublished hospital account, rebaħ flimkien ma' ktieb ieħor l-aħħar edizzjoni tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija tal-istorjografija. Allura Paul, x'qrajtna l-aħħar? Jew ħaġa, grazzi ħafna tal-istadina. Il-ktieb li ġibt miegħi huwa Mediterraneo u Nuovo Breviario, huwa ktieb ta' awtur Kroat Predrag Matvejevic li għadu kemmiet reċentement fl-età ta' 84 sena. Huwa ktieb li jiena rajt diversi snin ilu, però naturalment malli rajt l-avviż li ġenji qed ġiet il-kursa ta' ġejt battu u ftaħtu. Dan il-ktieb huwa għalija huwa wieħed mill-kapolavuri tal-istorja tal-Mediterran għaliex bħal l-iskola tal-Annal li l-esponent prinċipali tagħha kien Brodel bdew jiżaminaw il-Mediterran mhux iktar mill-battalji, mhux iktar mill-ġrajiet importanti li ġiraw huma anke mill-fiżjonamija tiegħu, mill-ġrajiet naturali li jisseħħu fih li fihom infushom jikkostruxxu storja. Dan l-awtur jibbaża dana li seħlu brevjarju jagħti stampa ċara tal-Mediterran mill-popli li jabitaw fih, mill-mod kif jitikber il-veġitazzjoni fil-Mediterran, mill-mod kif dan il-baħar jikkontrolla t-temperatura, l-atteġġiment tan-nies, mill-mod kif in-nies li jgħixu madwar dan il-baħar iġibu ruhom. U punt anke interessanti japplikali l-Maltin jgħid li n-nies li jgħixu fil-gżejjer iktar jonexxu u iktar jaraw kbir għaliex propju huma limitati mid-daqs ta' pajjiżhom. Allura dejjem iridu they want to outdo themselves, dejjem iridu jikbru iktar. Dan huwa wieħed mill-punti li qajjem. Pereżempju anki jitħaddet fuq il-veġitazzjoni li dan il-baħar joħloq ċertu mikroklima illi fija jonexxielna jkollna prodotti illi ma jinstabux fil-komplement tal-Ewropa. Apparti l-istereotipi dwar in-nies tal-Mediterran, hemm xi ħaġa li sorprendisek f'dan il-ktieb? Jiena li jissorprendini fih li kif hu jieħu spunt minn affarijiet li aħna noħduhom for granted. Pereżempju, ħanajt li xi ħaġa forsi mhijiex daqshekk. Pereżempju fuq it-tin, jgħid illi iktar kemm tersaq lejn il-Mediterran lejn il-baħar, iktar issib is-siġġa tat-tin, iktar kemm titbiet minna, iktar tibda tonqos, anke t-tjobija tagħha ma tibqax tajba. Dan huma osservazzjonijiet li aħna naħduhom for granted. Aħna jiena niftakar meta kont l-università kien hemm min jgħid li il-Mediterran bħala Mediterran ma jeżistix għaliex huwa abitat minn nies li għandhom kulturi differenti, minn reġjoni differenti, atteġġiamenti differenti, għandek id-deżert, għandek ix-xmajjar, għandek is-silġ, għandek is-sħana. Kien jgħidu hija invenzjoni, sempliċement huma by chance li qegħdin kollha miġbori madwar dar il-baħar, però jekk wieħed jifli dan il-ktieb, jara kif hemm elementi li jikkarakterizzaw il-Mediterran, kif dan il-baħar imexxina u jġalna naġixxu b'mod differenti mill-komplement ta' popli li jgħixu b'nadi oħra tad-dinja. Grazzi ħafna, Paul, tal-li ġejt magħna għadilna ħin, grazzi ħafna lilkom tal-li segwejtuna, aħna nistennukom tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin u sadattant aqrawhom għarnitfa' kuljum. Oh.